Grupp ta' soldati Maltin bħalissa jinsabu fil-Libanu fejn qed iservu f'missjoni ta' żamma tal-paċi tan-Nazzjonijiet Magħquda. Malta ilha tieħu sehem f'dawn ix-xorta ta' missjonijiet sa mill-2019 u sissa aktar minn 100 soldat Malti marru jservu fil-Libanu f'missjonijiet differenti ta' żamma tal-paċi. Fil-programm Ras Imbras fuq TVN Plus, il-Brigadier tal-Forzi Armati ta' Malta, Clinton O'Neill, spjega li dawn il-missjonijiet huma separati mill-eskalazzjonijiet li għaddejjin bħalissa fil-Libanu. Għamilha ċara li f'każ li s-soldati Maltin ikunu f'periklu kawża ta' dak li għaddej fil-Lvant Nofsani jinġiebu lura Malta mill-ewwel. Spjega li l-Forzi Armati ta' Malta huma f'kuntatt kontinwu ma' rappreżentanti tan-Nazzjonijiet Magħquda sabiex jiġi evitat kull periklu. United Nations per se għanda pjan li biex tirtira, però kull zona fil-Lebanon, kull zona fejn il-peacekeepers, il-contingent commander biex niftehmu għandu l-pjanijiet biex jekk jiġi f'każ li jirtira. Il-Brigadier spjega li s-soldati li jilteraw għal dawn il-missjonijiet japplikaw minn jeddhom. Qal li qabel jintbatu għal missjoni li ittawwal ma' 6 xhur jintbatu għal xarejn taħriġ l-Irlanda. Il-Lance Bombardier Elton Borch, wieħed mis-soldati li kien qed iservi fil-Libanu, fl-istess programm spjega wkoll ix-xogħol li iwettqu s-soldati fil-pajjiż. Il-jum tas-soldati Maltin jikkonsisti minn patrols f'timijiet ta' 6 fl-ibliet tal-madwar u anke qassa mal-bażi tas-soldati fil-pajjiż. Fosthom għandek il-inti tagħmel guard duties ngħidulhom, il-inti kollok 24 siegħa xogħol fejn timmonitorja s-security tal-kamp tal-bażi fejn nkunu. Ikollok partit mix-xogħol oħra fejn inti toħroġ fuq patrol, ġifieri inti tlajt ġo karozza ma' sħabek fejn nkunu grupp ta' 6 u noħorġu patrol induru fl-area tal-operation tagħna. Fejn hemmhekk aħna ħanniġbru informazzjoni ta' xi jkun qed jiġri fil-pajjiż u jekk naraw xi ħaġa ġdida mhux tas-soltu ikun informazzjoni tagħha. Mistoqsi xi jimmotiva lis-soldati sabiex jagħmlu dan il-pass u japplikaw biex imorru għal dawn il-missjonijiet, is-Sur Borch spjega li din hija missjoni interessanti fejn wieħed ikun qed jagħmel ix-xogħol li prattika għalih. Temm jgħid li l-esperjenza u l-affarijiet li jiltaqa' magħhom f'sitwazzjonijiet differenti kienu l-aktar affarijiet li ħeġġew lilu u lil sħabu japplikaw għal din il-missjoni.